Il-ħamis f'Bormla tkun iċċelebrata l-festa tal-Kunċizzjoni u sa tard l-4 wara nofsinhar fix-Xatt ta' Bormla kienet għaddejja ħidma sħiħa f'tentattiv li tlestaw il-bankini u jkun evitat kull periklu mit-triq. Dan ix-xogħol li jagħmel parti mill-proġett tal-Baċir numru 1 kellu jkun lest sal-aħħar ta' Ottubru. Se titlesta sal-aħħar ta' Ottubru it-triq prinċipali max-Xatt ta' Bormla. L-istess kien għamel il-kap tal-Awtorità li qed tieħossib ix-xogħol ta' riġenerazzjoni tal-Port il-Kbir. Aħna t-target tagħna l-triq titlesta sal-aħħar ta' Ottubru. Ix-xogħol fuq Xatt ir-Risq li suppost kellu jkun lest sal-aħħar ta' din is-sena ukoll waqa' lura. Fil-Parlament il-Ministru Austin Gatt meta kien qed iwieġeb il-mistoqsija parlamentari tad-deputat Laburista Stefan Bontempo ikkonferma li x-xogħol fuq Xatt ir-Risq se jkun qed jaqa' lura bejn xarejn u 3 xhur fuq id-data prevista. Dan id-dewmien qed joħloq inkonvjent serju lir-residenti u qed ikun ukoll ta' periklu. Fis-sajf li għadda weġġaw ta' residenti, waħda minnhom spiċċat tilfet saħansitra ħajjitha. Ix-xogħol qed iseħħ ukoll fl-isfond ta' battalja legali li għaddejja bejn is-subcontractors u l-konsorzju Marinelli, tant li l-kumpanija Vitrujus għamlet mandat ta' sekwestru tal-li ma tħallsux għax-xogħol li għamlu bejn Jannar u Awwissu li għadda.